Il-kabinet il-ġdid maħtur mill-Prim Ministru Robert Abela jitniżżel fl-istorja bħala wieħed mill-aktar rappreżentattivi ta' pajjiż modern, beta medja iżgħar, aktar nisa f'karigi ministerjali u rappreżentanza qawwija minn Għawdex. Beta medja ta' 42 sena dan hu l-iżgħar kabinet fl-istorja riċenti ta' Malta. L-età medja tiegħu kważi identika għal dik tal-popolazzjoni Maltija u Awċija li llum ta' madwar 43 sena. Dan ifisser li l-kompożizzjoni tal-kabinet tirrifletti aktar mill-qrib ir-realtà demografika tal-pajjiż. Meta mqabbel ma' amministrazzjonijiet preċedenti differenzi evidenti, il-kabinet maħtur wara l-ewwel mandat ta' Robert Abela kellu età medja ta' kważi 47 sena, filwaqt li dawk immexxin minn Joseph Muscat kellhom medja ta' 45 sena. Fl-2008 il-kabinet immexxi minn Lorenz Gonzi kellu età medja ta' 51 sena, minkejja li dak iż-żmien il-popolazzjoni kienet ferm iżgħar milli llum. Fattur ieħor li jispikkaw ir-rappreżentanza tan-nisa għall-ewwel darba l-5 deputati laburisti nisa eletti kollha nataw responsabiltajiet fil-gvern, berba minnhom ukoll jinħattru ministri. Dan ifisser li kważi kwart tal-kabinett huma magħmul minn nisa, livell rekord ta' rappreżentanza femminili fil-politika eżekuttiva Maltija. Storikament il-preżenza tan-nisa fil-kabinett kienet ferm aktar limitata. Qabel it-tmexxija ta' Robert Abela l-ora numru ta' nisa li qatt servew f'kabinet Malti kien 2 fil-kabinetti li nħatru fl-1987 u l-1992 lanqas kien hemm mara waħda bħala Ministru. Ir-rappreżentanza Awċija wkoll tibqa' waħda b'saħħitha bħalma ġara fil-leġislatura preċedenti, kull deputat laburista elett minn Għawdex ingħata kariga ministerjali. Dan ifisser li wieħed minn kull 7 ministri u Awċi, sinjal ċar tal-importanza li l-gvern qed iwassal il-viżjoni tiegħu għall-futur ta' Gżira Awċija. B'dan il-kabinett il-gvern ta' Robert Abela qed jippreżenta tim li jaqgħad l-elementi kollha taż-żgħażagħ, l-esperjenza, l-ugwaljanza bejn is-sessi u rappreżentanza reġjonali aktar b'saħħitha minn qatt qabel.